Id-Diecast and Scale Model Society qed torganizza l-wirja annwali tagħha fl-Isptar Monte Carmeli f'Ħattart. Il-fuq minn 30 kollezzjonist kollha membri fih dan l-istess għaqda b'kollezzjonijiet varji, din il-wirja qed tirrappreżenta diversi tipi ta' minjaturi relatati ma' trasport. Karozzi klassiċi, moderni, sportivi, tal-kostruzzjoni, tal-merkanzija u saħansitra karozzi tal-pulizija minn madwar id-dinja jinsabu eżibiti f'din il-wirja. Għall-ewwel darba f'wirja minn din l-għaqda se jkun hemm eżibit ukoll kollezzjoni ta' diversi repliki awtentiċi bit-tema tar-rock band popolari Beatles. Il-wirja annwali minn Diecast and Scale Model Society hija bla dubju magħrufa għal numru ta' attrazzjonijiet li ma ssibuhom fl-ebda wirja oħra f'pajjiżna. Fost dawn insemmu modelli awtentiċi tal-karozzi tal-linja li konna nsibu fil-Gżejjer tagħna, misbuha b'kuluri differenti u mamra sal-inqas dettall mibnija kompletament bl-idejn minn 3 dilettanti. Modelli ta' vetturi ta' snajja li konna nsibu fl-irħula tagħna ukoll mibnija bl-idej, replika preċiża tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kif ukoll l-unika modell ta' ċirklu f'Malta li huwa ferm sinonimu ma' din il-wirja. Il-wirja li miftuħa bla ħlas fetħet fit-13 ta' Diċembru u tkun miftuħa bejn id-9 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija waqt li fis-16 ta' Diċembru il-wirja tiftaħ mid-9 ta' filgħodu sal-5 ta' filgħaxija.